F'dawn iż-żminijiet ta' festi il-Belt Kapitali Maltija tkun miżawda bin-nies, kemm Maltin li jiġu igawdu mill-atmosfera festiva li taf toffri l-belt, imma anki t-turisti li jażlu lil Malta propju għal żmien il-miliet. Żieda fl-attività tfisser iktar ċans għal reati għal daqstant il-preżenza tal-pulizija fit-toroq hija iktar importanti f'dawn iż-żminijiet. Ġejna lejl mal-pulizija fil-komunità tal-belt biex nifhmu ir-rondi li jwettqu u sens ta' serħan il-moħħ li dawn joffru speċjalment lis-sidin tan-negozji. Fl-isfond tal-eluf ta' botot li dawlu t-toroq prinċipali tal-Belt Valletta u l-armar festiv li jagħti l-ħajja lil kapitali Maltija f'dawn iż-żminijiet, l-attività ma tonqosx. Min nies li jitlu l-belt biex jixtru, oħrajn biex igawdu l-ispirtu festiv u min biex jikol f'xi wieħed mir-ristoranti li f'dawn iż-żminijiet ikunu dejjem ippakjati. Bilan li ma jsirux reati jew inċidenti bla bżonn, l-uffiċjali tal-Pulizija fil-komunità iwettqu rondi kontinwi biex jassiguraw il-paċi pubblika, fl-istess waqt li jintervjenu fil-pront f'każ ta' bżonn. One News għatta lejla ma' dawn l-uffiċjali. Il-Kuntistabbli Lajden Azzopardi tkellem magħna dwar l-irwol tal-Pulizija fil-komunità, b'mod partikolari f'Belt Kapitali. Aħna xogħolna huwa li nduru fit-toroq, speċjalment bħala tal-Belt Valletta għandna ammont kbir ta' ħwienet, nduru mal-ħwienet, nkellmu l-owners tal-ħwienet jew supervisors, managers, securities, nibnu relazzjoni magħhom, naraw li kollox ikun għaddej sewwa. U ovvjament minn dik ir-relazzjoni li aħna nibnu, jekk jinqala xi ħaġa, l-owners, managers, eċetera, jkunu jistgħu iduru fuqna u nkunu nistgħu immexxu aħjar. Ir-relazzjoni ma' sidin tal-ħwienet li tkellem dwar il-Kuntistabbli ħassejnija waqt ir-ronda li għamilna magħhom fejn stajna nosservaw is-sens ta' fiduċja li teżisti fil-pulizija. Meta dħalna f'kumpless tax-xiri fejn hemm ukoll ċinema u allura effrekwentat sew anke minn familji bit-tfal, tkellimna ma' Oliver Aġus, id-duty manager li nserta kien xogħol dakinhar. Dal-aħħar il-pulizija żdiedet fis-sens anke jiġu hawnhekk ikellmuna, jsaqsuna hekk kollox all right. Il-preżenza tagħhom żdiedet, il-problemi naqsu. U il-fatt li nafu fejn nistgħu nikkuntattjawhom, nafu li hemm xi ħaġa li qed tieħu ħsieb hija se serħan il-moħħ ukoll fl-istess ħin. L-istess sentiment ta' serħan il-moħħ esprimitu mal-mikrofonu ta' One News Rita Mikallef li ltqajna magħha ġo kumpless ieħor fil-belt. Li jkunaw il-pulizija tal-komunità għaddejjin għalina huwa ta' serħan il-moħħ. Il-pulizija jiena nista' nitkellem fuq il-pulizija tal-Belt Valletta illi ġieli sibnihom ta' għajnuna għax ġieli kellna xi ħadd jipprova jisraq, inċemplulhom u jiġu mill-ewwel. U fil-waqt li hija xi ħaġa ferm sabiħa li tara t-toroq tal-belt mimlijin ħajja u lanqas minn waħda vojta fir-ristoranti, il-Kuntistabbli appella l-attenzjoni tal-pubbliku biex jiġu evitati reati bla bżonn. Wieħed mill-ikbar reati fil-Belt Valletta huwa s-serq, speċifikament pickpocketing. Ġifieri min ikun ġej il-Belt Valletta kwalunkwe post ieħor joqgħod attent fejn ħalli l-affarijiet, mobiles fil-butta wara, kartieri, basktijiet miftuħin, dak huma kollha affarijiet li min huwa pickpocketer jinnota sabiex ikun jista' jagħmel xogħlu.